Kull sena f'Malta isiru aktar minn 1000 rapport relatati ma' tfal li jkunu qed jesperjenzaw abbuż jew diffikultajiet serji fil-familja tagħhom. Minnhom wara assessjar mis-servizzi soċjali, numru żgħir ta' tfal jinħarġu mill-ambjent familjari tagħhom u jitpoġġew taħt il-kura ta' foster carers. Dan qalu il-President tal-Assoċjazzjoni Nazzjonali Maltija tal-Foster Care, Paul Gatt. Id-differenza mill-adozzjoni hija li t-tfal ma jkunux tiegħek. Ġifieri inti qed trabbi t-tfal ta' ħadd ieħor imma speċi bil-tibdil fil-liġi ta' riċenti bil-permanenza it-tfal sa' 18 illum jibqgħu ċertament miegħek ġifieri wara li tinħareġ il-permanenza t-tfal jibqgħu miegħek sa meta jgħalqu 18-il sena. Apparti li huwa President tal-Assoċjazzjoni, is-Sur Gatt jiffosterja 3 tfal. Esperjenza sabiħa ħafna għaliex inti meta tarhom li ġew b'diffikultajiet kbar mbagħad naqra jipprogressaw u llum ġifieri ma tgħidx li huma differenti minn tfal oħra kollha qed jagħmlu suċċess fil-qasam tagħhom, ġifieri normali u bħal tfal oħra. Tieħu pjaċir għax tgħid speċi dawn għall-inqas qed jieħdu dak li jimmerithom. Dawn ma jimmeritomx li jkunu abbużati, jimmeritom li speċi jistħoqilhom li jkunu qed jgħixu ħajja normali, sana u l-potenzjal tagħhom u jagħmlu dak li tixtieq qalbhom f'ħajjithom mhux hekk. Żied jgħid iżda li bħal kull esperjenza oħra fiha diffikultajiet għalli meta ma jkunx hemm kooperazzjoni bejn il-partijiet kollha ibagħtu it-tfal, speċjalment meta d-deċiżjonijiet ma jittieħdux fl-aħjar interess tat-tfal. Il-psikologa Claire Franċika qalet li wieħed mill-akbar aspetti li jeħtieġ aktar attenzjoni huwa dak tal-kuntatt bejn it-tfal u l-ġenituri bioloġiċi tagħhom. Il-problema tal-kuntatt li qed nassumu li kulħadd għandu jkollu l-istess kuntatt, imma jiena ninsisti li jkun hemm assessjar adekwat biex naraw x'tip ta' kuntatt, għax dan mhux bil-forsi jkunu SAVs darba fil-ġimgħa. Temmet tgħid li diversi pajjiżi Ewropej qed jużaw forum differenti ta' kuntatt li jistgħu jiġu adattati wkoll sistema Maltija sabiex ikun hemm aktar kollaborazzjoni bejn il-ġenituri bioloġiċi u l-foster carers.